Bejn Jannar u Lulju n-nefqa rikorrenti tal-Gvern żdiedet minħabba l-għajnuna li qed ikompli jagħti l-istess Gvern sabiex ikun ta' spalla għal familji waqt il-ħruġ mill-pandemija u taħt il-pressjoni tal-konflitt armat fil-vant tal-Ewropa. Statistika maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO turi li fl-ewwel 7 xhur tas-sena l-ispiża rikorrenti kienet ftit aktar minn 3,113 miljun euro, żieda ta' 36 miljun punt 5 euro meta mqabbel mal-ewwel 7 xhur tas-sena l-oħra. L-akbar kontributuri għal din iż-żieda kienu l-għajnuna li qed jagħti l-Gvern biex jistimula l-ekonomija, il-benefiċċji tas-sigurtà soċjali, il-miżuri ta' sostenn fil-qasam tal-enerġija, il-miżuri ta' eżenzjoni mit-taxxa, il-fond tal-istabilizzazzjoni tal-gass, is-servizzi ta' assistenza residenzjali, is-servizzi b'xejn għal kulħadd fejn joħdulek ħsieb it-tfal u l-estensjoni tan-netwerk tat-trasport skolastiku. Fl-istess perjodu bejn Jannar u Lulju żdied ukoll id-dħul rikorrenti tal-Gvern, turija tal-fatt li hawn aktar nies jaħdmu u konsegwentement jikkontribwixxu. Id-dħul rikorrenti f'dan il-perjodu kien ta' aktar minn 3,014 miljun li jfisser 14.7% aktar minn kemm kien fl-istess perjodu s-sena l-oħra. L-akbar żieda fid-dħul rikorrenti ġiet irreġistrata mit-taxxa fuq il-valur miżjud, mit-taxxa fuq id-dħul u mis-sigurtà soċjali, indikazzjoni tal-irkupru ekonomiku sostanzjali li qed jesperjenza pajjiżna hekk kif qed ikompli joħroġ mill-kriżi internazzjonali li kkaġunat il-pandemija. Sa tmiem ix-xahar li għadda il-Fond Konsolidat tal-Gvern irrapporta deficit ta' 514.9 miljun euro.